Mary Louise twildet f'Ħal Qormi fis-7 ta' Diċembru 1958. Mary Louise kienet ħelwa, pupa propja. Veru tal-gdin kienet. Omma Judith u missiera Anthony. Dan George huwa żgħir. Sintendi l-kbira u jien iż-żgħir li niftakara bil-banketta għax il-missieri kien għamel banketta li tlaħħaq mas-sink għall-platti. Ħaġa oħra wkoll li niftakar hija li peress li konna anke familja kbira għadna kienet ħarġet ukoll ta' żgħira li toħroġ taħdem bħala part-time biex tgħin il-familja. Ma għala semmewa Mary Louise. Għax in-nanna Marija u n-nannu Louis. Allura samita Mary Louise. Din Mary Louise tirċievi premju mingħand l-isqof Mikiel Gonzi. U din Mary Louise fil-preċett. Bħala adolescenti, Mary Louise tibda taħdem faqdi studenteski u taż-żgħażagħ. Kienet interessa ruħha ħafna fuq xem bżonn fis-soċjetà, x'għandhom bżonn in-nies, il-bidliet. Ta' 16 sena, Mary Louise tibda l-ħidma tagħha fil-Partit Laburista. Id-dar ma konna niddiskutu xejn b'mod politiku. Biss il-ġenituri tagħna kienu ħafna ġenerużi u moħħhom biex jgħinu dejjem jaħsbu għall-batut biex jgħinu l-batut. Naħseb jiena li f'dak iż-żmien il-kamp politiku kien l-uniku mezz biex din il-passjoni li rawmu fina l-ġenituri sintendi tevolvi iktar f'Mary Louise. L-ewwel in-nies, l-ewwel dak in-nies li għandhom problema, l-ewwel il-morda, l-ewwel l-anzjani, l-ewwel it-tfal u jekk jifdal, u għandi d-dubju jekk jifdal għalija mbagħad. Ta' 21 sena Mary Louise tiġi eletta segretarju ġenerali tal-Partit Laburista. L-iżgħar segretarju ġenerali li qatt kellu l-Partit Laburista. U l-ewwel u l-unika mara li okkupat din il-kariga. Din Mary Louise waqt li qed tindirizza meeting. L-ħu ta' Mary Louise dejjem taf żomm biex fisimha ma jaċċettawx rigali. Jiena kelli xi 14 jew 15 niftakar. U ġie xi ħadd ħabbat il-bib u kont jien li mort iwieġbu u ta' xi rigal. Jiena min għalli dan għal Mary Louise, jiena s-soltu, ok, Mary Louise, ups, u nqeda fis-section ta' Mary Louise biex ngħidu. U li ġara ma taċċettax dawn l-affarijiet u qablet in-naxxenata li għaliex kif x'fatta u lejn. Lil Mary Louise ikellmuha fuq kollox. Darba waħda mara ċemplitilha f'nofs ta' lejl biex tgħidilha li tilfet misluta sentimentali. Waħda mill-affarijiet impressjonanti hija meta ċempilla xi ħadd fissa tgħidha filgħodu li tilef xi ħaġa fil-pjazza u spiċċat tgħinu tfittex din li tilfet. Kienet xi ħaġa sentimentali li tilfet u għalti ta' tikkonfondi xejn għal ħaniġi ngħinek. U spiċċat fissa nofs pjazza San Franġis tfittex earring kienet tagħti l-nanna. Din it-tifla ta' Mary Louise meta kienet għadha żgħira. Tifla umli u brava u tieħu interess fit-tagħlim għandha valuri sbieħ. 8 sin ilu, Mary Louise tiżżewweġ lil Edgar Preka. Hawn meta Mary Louise ta' 45 sena tiggradwa bħala notar mill-Università ta' Malta. Fl-1998, Mary Louise tikkontesta l-ewwel darba l-elezzjoni ġenerali. Bniedma tipprova taqdil kulħadd. Meta tiġi Ħal Qormi tiġi fl-għaxija jekk hemm nies minn filgħodu fil-kju. Kien hemm mitej ruħ. Dan Salvu, wieħed mill-ewwel canvassers ta' Mary Louise. Jiena kont l-ewwel canvasser magħha. Kont il-gażin, qed nieħu drink
Kien hemm ċertu ħabib tiegħi Indri, jgħid imlaqqam Ġammika, għalli Mary Louise jerġa' għall-elezzjoni. Għettu jena għal-maħħa, daqshekk irraġunajt. Indri kien wieħed mill-ewwel canvassers ukoll. Kien ikun ix-xut tagħha meta titfa' nomina l-kandidat. Qed tiġi tafżar li ħammor u tagħmel li xut. Mor tabtax u ġi selezzjoniet mor nagħmel la xut. Meta toħroġ elezzjoni. Ordini konna dejjem u femraw. Għal Mary Louise, il-familja hija l-iktar ħaġa l-qalba. Baqgħet sal-aħħar tgħin f'kollox il-ġenituri tagħna u sal-lum għadha tinsisti li fil-festi tal-familja li ma nistgħux nippruvaw norganizzaw aħna għax kollox għandha titorganizzaj biex taqgħadna dejjem flimkien. Tiġi magħna morru piknik u hekk u da. Ġieli tara ġejja bil-pasti. Imma Mary Louise trid dejjem tgħin lil ħaddieħor. Umli u għandha xi ħaġa li trid tgħin in-nies. Tħobb tgħin in-nies. Nis ħobbuha u jħobbuha ta' vera, ġifieri. Hemm min naf li mhux ħadd iħobb peċi issa kif tismaħha, hemm min jikbi. Hemm min jikbi għax ħobbuha n-nies. Isa bħall-imbit, iktar kemm għadda żmien minn fuqha, iktar saret bnina. Mary Louise jidher li wirtet dil ħaġa mingħand missiera. Meta kien teacher u jagħti l-privati wkoll, kellu ħafna tfal b'xejje. Meta ma kienx ikollhom pereżempju finanzi, ma kienx jgħodulhom flus. U dejjem kien jgħidilha ħossib il-fqar, ħossib il-fqar. U naħseb tellebda l-prinċipju jien. Il-pa kien jikbi għaliex ma rnexxilux, issa il-pa biex jikbi kienet diffiċli, ma għax ma rnexxilux jikkonvinċi xi ħadd jaf li hu tajjeb imma qabad it-triq il-ħażina. Mbagħad meta laħqet Mary Louise tagħti il-privat għamlet bħal papa tagħha li voldiri kienet tagħti ħafna tfal privati b'xejn. Imma Mary Louise taqbżilha. Tirrabja, jiena mhux l-ewwel darba ġata tirrabja. Mhux l-ewwel darba, nsi ngħidilha jien stess, kont ngħidilha żvoga biex. Imma insomma jgħaddilha ta' malajta. Nar tat-tiben. Għax Mary Louise trid kollox eżatt. Trid kollox eżatt. Jekk tgħidlek pereżempju isma' din nitwuha hekk u ndaħluha hekk fl-envelop, ma tkunx trid illi ddaħħalha hekk. Kollha l-istess. Ħaġa tal-iskantament jekk kont nimmissja waħda minn daqs dak mijiet lilha kienet tara. Fl-2008, Mary Louise tikkontesta tmexxija tal-Partit Laburista. Fl-elezzjoni ġenerali tal-2013, Mary Louise tiġi eletta fil-Parlament għal-raba darba. U fil-11 ta' Marzu tinħatar Ministru għal-Familja u l-Politika Soċjali. Tat naħseb ħajjita għal-poplu kienet hemm f'kull ħin li bħal ma jaf kulħadd bħala Ministru issa fis-6:15 filgħodu tkun hemm tara n-nies, jiġifieri ma jistax ikun tista' tkun iktar minn hekk għall-poplu ġifieri. Mary Louise ma tantx torqod, ġifieri ftit għalija sija hija 3 sigħat ta' ħaddieħor ġifieri. Hi persuna li taħdem ħafna, pereżempju jiena ninduna li taħdem anke bil-lejl għaliex l-emails xi nibda niftaħ l-emails filgħodu ikun hemm gap. Ikun hemm gap ta' sadej bejn sija ta' filgħodu u 3 ta' filgħodu ngħid ġifieri hawnhekk raqdet. Ġifieri persuna li vera taħdem. Ġieli pereżempju kienet kull uffiċċju kien ikun hemm nies ovvjament jitlu waħda wara l-ieħor jew waħda wara l-oħra. Toħroġ kun hemm persuna, toħroġ nidħol ngħidilha għandek bżonn xi ħaġa u nsiba bidmuħ f'għajnejja. 23 ta' frar ikun rapportat
li Mary Louise se tkun il-President li jmiss. Jien ngħid għalija nħsat naqra. Jiena qatt ma niżilta li sassirta għax jienu jgħidu xwa m'hemmx konferma. Ija li kif tiddeskrivi stess, tajt li kien xokk għalija u nemmen li vera kien xokk għax ma kienx dik it came out of the blues dil-ħaġa. Jien għamil gazzetta laqas rid nemmen li ħassir President u fil-fatt battila messaġġ jiena għattila voldiri tażel, aħna dejjem warajk. 4 ta' Marzu 2013. Il-Prim Ministru iħabbar uffiċjalment li se jinnomina lil Mary Louise bħala l-President ta' Malta. Hija tawwek illum biex inħabbar in-nomina tiegħi ta' Mary Louise Coleiro Preca bħala President tar-Repubblika ta' Malta. Rajni wkoll viżibilment emozjonata għalli ta' stess meta fil-konferenza stampa tal-aħbarijiet meta l-Prim Ministru kienet iħabbar in-nomina tagħha għall-President. Din żgur li ma kienx l-aspirazzjoni ta' ħajti, żgur li qatt ma mmaġinajta. L-unika aspirazzjoni li dejjem kelli f'ħajti kienet li jiena nkun man-nies biex inservi lin-nies. Nixtieq verament quddiem il-poplu Malti wawċi. Kif qed inħossni li x'kemm fostkom imma nixtieq li din l-imħabba li jiena ħadd minn xkuniti fil-familja tiegħi inwassalha f'kull rokna u f'kull dar ta' Malta Għawdex. Mary Louise Coleiro Preca, id-9 President ta' Malta. Meta għalula kif ħansejħulek, għaltilhom jiena Mary Louise jisimni u hekk ħajbqa' jisimni. Ma tridix ta' eċċellenza. Mary Louise kienet għadha u Għalija jiena marra tal-ġen. Dik hi Mary Louise. Mara tan-nies. Mara tal-ġen, għala raħlija ġifieri, mara tal-ġen. Anti Josephine tiftakar fil-ġenituri ta' Mary Louise. Mhux qatt ma ħolmuha, għaġġa fejn toħlomha. Kemm jitolbu għaliha it-tnejn li huma hu il-ġenituri tagħha. Għax issa għandha responsabilità hu. Naħseb iżjed minn qabel responsabilità għandha bħala President.